Hi, Kistrua. Fej ma jaqbadx ħabel u jiġbida semmek. Ħaj qod jiżabba b'tnejn tnejn. Ma sorry, għandu dak il-winch, ma qoddim, għandu dak il-ganċ u winch. Għaliex ma jiġbdux? Ma għandja b'tit ninżel jiena. Jinaħseb tal-protezzjoni ċivili għandhom bżonn naqa training biex jilaħqu mad-domanda irdu jħadmu naqa magħhom. Ara kemm ħela uħlin biex s'issa ħarġu 5 min-nies biex għandu winch daqsiex seta' jqabbada mal-bass u jiġbida semmek, that's all, u jinżel kulħadd bil-kwiet. There we go, like a yo-yo. Issa jniżilhom hemm, jerġa' jiġi hawn, jniżżel tnejn jew tliet oħra, jerġa' jmur hemm, jerġa' jmur, jerġa' jiġi. Meta seta' jiġbed il-bass minn hawn għal hemm u jinżel kulħadd. Imbagħad fuq it-television jiġu jgħidulek? Ħudu l-paċenzja! Għax għandhom domanda kbira, ġaħlu nofsija biex ħarġu 5 min-nies.